Insellimlek Mirka Sara hawnhekk bil-kodba Araġija ix-xemx għalik u xemxi quiz nikkomunikaw. Kodba li pubblikajt jien stess u fassalt jien stess. Qegħdin fil-paġna tal-littra I, bħas-soltu littra I kbira u littra I żgħira, fuq in-naħa tax-xelluk għandna l-istiker tal-iris, fuq in-naħa tal-lemin sibt stampa ta' id. Żewġ kelmiet li jibdew b'littra I. Bħas-soltu taħt littra ikonna it-taqbila, din importanti ħafna biex nisimgħu is-sentenzi u taqbilik bil-Malti. Imbagħad fin-nofs għandna in-nota fuq il-kitba. Għaliex dawn il-kliem jieħdu l-artiklu. Fil-fatt il-littra I tieħu l-artiklu le sink. Meta nitħattu meta nikdbuha, irridu nużaw dan l-artiklu le sink. Imbagħad aħna flok ħan nagħmlu eżerċizzju ta' kitba ikkopjajt dawn il-kliem ħalli nibdew naqrawhom. Fl-aħħar vers għandi 3 ismijiet li jinkitbu b'littra I kbira. Ivan, Italja, Indja. Ngħaddu għal fuq il-laptop illi ikkopjajt fuq ikkopjajt dawn il-kliem, dawn 12 kelma, u qabel nibdew il-quiz, kull ma nixtieq ngħidilkom huwa li hawn żewġ kelmiet li għandhom 3 sillabi. Bħas-soltu sillaba hija parti minn kelma li għandha il-vokali. Fil-fatt għandna żewġ kelmiet hawnhekk li għandhom 3 sillabi, dawn huma imħara u imnieħer, u barra minn hekk qegħdin taraw ukoll żewġ kelmiet li għandhom il-I waħedha. Għandna fin-nofs il-kelma isem u għandna wkoll il-kelma idejn. Mela, vokali waħda toqgħod bħala sillaba. Vokali waħda toqgħod isservi ta' sillaba. Għaliex il-kelma hija magħmula b'dak il-mod u għandha żewġ sillabi. Ma nistgħux nagħmlu ma nistgħux. Jew inkella nagħmlu ejn. Le, ir-regola tgħidlek aħna nlisnuha isem. Idejn. Allura rridu nimxu ma' din ir-regola ta' kif aħna nlisnuha. Ngħaddu għall-quiz u nibdew il-quiz malajr. L-ewwel waħda b'dan naqta' il-karti u ħafna aktar. Imbagħad dan qiegħed biex inxomm bih. Imbagħad minn dawn għandna 2 bħas-saqajn. Ir-raba' waħda bla sir tal-għenek nagħmlu dan. Dan huwa ir-re tal-ġungla. Mingħajru ħadd u xejn ma jgħix. Sentenza oħra, ħdejn il-baħar tara mqabbda mal-blat. Oħra bil-kontra ta' oħxon. Sentenza oħra jingħata ma' twelid u trid tirreġistrah b'mod uffiċjali. Jingħata ma' twelid u trid tirreġistrah b'mod uffiċjali. L-10 waħda mal-kulur abjad fil-bandiera tal-Papa. Il-11 il-sentenza b'dan inlissen il-kliem. U l-aħħar sentenza li għandi f'dan il-quiz hija f'ħafna kulturi dal-kulur u s-simbolu tal-luttu. F'ħafna kulturi dal-kulur huwa s-simbolu tal-luttu. Nittama illi ħadtu gost wiġbuhom, ċerta li ġibtuhom kollha tajbin u tippruvaw dis-sistema ħalli taqraw. Grazzi.